Min Marzu tal-2020 sa Deċembru li għadda, l-industrija tal-films Malta ġenerat 98 miljun euro fl-ekonomija. Dan minkejja xhur diffiċli li d-dinja kollha esperjenzat kawża tal-pandemija. Ħabar dan il-Kummissarju tal-Films Johan Grech f'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. Grech spjega kif tul il-pandemija saru 31 produzzjoni f'Malta li varjaw minn dawk lokali għal dawk minn pajjiżi bħall-Italja, in-Norveġja, il-Ġappun fost oħrajn. Qal kif is-sena li għaddiet kienet waħda ta' suċċess li xprunat 22 produzzjoni li minnhom ġew iġġenerati 68 miljun euro. F'pajjiżna sena li għaddiet kellna 22 produzzjoni li ħallew li ġġeneraw fl-ekonomija ta' pajjiżna madwar 68 miljon. Dan ifisser jobs, ifisser xogħol. Għalhekk is-sena li għaddiet komplejna naħdmu fuq l-istrateġija tagħna biex bekk inkomplu noħolqu l-opportunità, nikkreaw aktar karrieri, nikkreaw aktar xogħol fejn verament qed naslu biex noħolqu industrija sostenibbli tal-films ġew pajjiżna. Johan Grech spjega kif permezz ta' ħidma sfiqa mill-2019 l-hawn l-industrija tal-films Malta qed tħalli l-frott, tant li tul l-aħħar 3 snin ġew iġġenerati aktar minn 2000 impjieg. Spjega kif din hi turija kif din l-industrija qed tixpruna aktar opportunitajiet għal uliedna. Il-Ministru Clayton Bartolo aċċena dwar l-importanza tal-industrija tal-films fejn qal kif din komplet turi kemm hija waħda reżiljenti anke matul il-pandemija. Dan kollu huwa grazzi kemm għal produzzjonijiet lokali u anke produzzjonijiet li nġibu minn barra matul is-sena kollha sabiex aħna naraw li din tkun industrija li minn waħda stazzjonali issir waħda sostenibbli, inkomplu noħolqu l-karrieri u l-impjiegi fiha u nkomplu nagħtu wkoll l-opportunitajiet lit-talent lokali biex dan ikompli dejjem jiffjorixxi u jkompli jola fil-livell. Sostna kif din l-industrija qed tkompli titrasforma hekk kif inbidlet f'waħda sostenibbli li toħloq karrieri għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Bartolo temm billi ringrazzja lil kull min jaħdem f'din l-industrija hekk kif mingħajrhom din il-kisba ma kinitx tkun possibbli.